Fi ġnien Pawlu Boffa fraħal ġdid, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li din il-kampanja qed turi li l-Partit Laburista jirrispetta u jagħti importanza lir-residenti madwar Malta u Għawdex. F'dawn l-elezzjonijiet il-Partit Laburista qed jippreżenta tim ta' kandidati u proposti innovattivi biex ikollna idea ġdida ta' kunsilli lokali għal Joseph Muscat. Staqsa x'qed jipproponi Gonzi PN għar-residenti tal-lokalitajiet u għall-kunsilli lokali kif sissa għadu ma ppreżentax il-kandidati u l-proposti tiegħu. Joseph Muscat faħħar il-ħidma tal-Kunsill Lokali bit-tmexxija Laburista fraħal ġdid li ħadem fuq proġetti utli fis-sentejn li għaddew. Fosthom proġetti infrastrutturali, faċilitajiet ta' parkeġġ għar-residenti fil-grawn ta' Pace Grasso u l-bandli fi ġnien Pawlu Boffa. Il-Kunsill ta' raħal ġdid irnexxielu wkoll jiġbor mal-1.2 miljun euro fondi Ewropej filwaqt li jinvesta 6,000 euro f'kotba għall-librerija tal-Kunsill. Joseph Muscat faħħar il-proġett soċjali ta' integrazzjoni mill-ġdid tal-ħabsin fis-soċjetà Maltija b'investiment ta' madwar 300,000 euro fondi tal-Unjoni Ewropea. Il-pass li jmiss issa huwa il-proġett tal-Pjazza tar-Raħal li mistenni jagħti injezzjoni ġdida lin-negozji u l-familji tal-lokali. Is-Sindku Domni Grima tkellem dwar proġetti oħra li qatt iridu jsiru fosthom 8 toroq oħra, it-tlestija ta' 3 bandli oħra sal-aħħar tax-xahar u bandli ieħor fil-leġislatura li jmiss. Il-kontinwità tal-Kunsill titkompla. Hemm xogħol preparat bħal ġolna, bħal toroq, bħal erjat. Hemm kollox, nista' ngħid hemm pjan li dal-pjan ma jistax jitlesta f'5 snin. Bdejnieh ejja nkompluh. One News kellem uħud mir-residenti Pawlisti dwar ħidmet il-Kunsill ta' raħal ġdid. Irridu nies li għandhom dik il-kapaċità, irridu jaħdmu, għandhom il-goodwill. U mhux daqshekk faċli li ssib ċertu tip ta' nies. Pero jiena fuq hawnhekk nista' nitkellem l-iktar. Hawnhekk raħal ġdid il-Pawlisti huma fortunati li kellhom kunsill ħabriki. Jiena hawnhekk immeraviljat bil-progress li sar. Ili noqgħod 40 sena jien. Ġejt minn Taslima hawnhekk u dal-aħħar 5 snin l-embellishment speċjalment illi rajt hawnhekk ġibidni iktar biex nirrikonoxxi l-konsilli. Saru ħafna affarijiet, kif qed tara l-bandli, kif għadu kif jitlesta, it-toroq, in-niżla tal-ħabs, il-bankini. Sa dan it-tant waqt żewġ attivitajiet ġew ippreżentati il-kandidati tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'Ħallkirkop u l-Marsa. Fil-lokalità ta' Ħallkirkop, il-Partit Laburista ppreżenta 5 kandidati filwaqt li f'riċeviment ieħor ġew ippreżentati is-7 kandidati f'isem il-Partit Laburista fuq il-Marsa.